jiena nħeġġuġhom l-iskejjel biex jieħu sehem fid-dinja waħda għax id-dinja waħda tgħin lill-komunità tal-natura u biex l-iskola tagħkom tkun iktar sabiħa biex jekk jiġu annimali, pereżempju l-asafar, ikollhom dar sabiħa biex joħodu fiha. Vera, tieħu pjaċiru għax fl-istessin inti tagħmel attivitajiet tkun qed pereżempju tgħin l-annimali. Pereżempju tista' ssaqi hekk tkun qed tieħu pjaċir fl-istessin qed tgħin in-natura kollha. Innotajt l-aktar li meta morru outings, eżempju, ikunu aktar moħħhom biex ifittxu ċertu affarijiet, eżempju jisimgħu forsi xi asfuret jgħidu li ħanaraw li mu. Dejna nippruvaw anke naqdu ċertu affarijiet, eżempju nagħmlu l-kraft tal-Robin, u mbagħad nagħmlu l-istorja li dik li jkollhom storytelling fi-ġnien li ħriġnihom naqra barra minn ġol klassi hija xi ħaġa recreational mhix qisek qed tagħmel xi ħaġa ta' skola. Hija fi skola ma fl-istess mhix bad tagħmel kollox fuq karta, qed nisma' l-affarijiet, tapprezza iktar in-natura u dak l-affarijiet u titgħallem iktar kif għandek tieħu ħsieb in-natura madwarek biex apparti li inti mentalment ħatħossok aħjar, awtomatikament qed tgħin in-natura biex tkun aħjar.